Id-devozzjoni u l-kultura tal-ġimgħa l-kbira fil-Gżira Għawdxija hija waħda qawwija ħafna bil-parteċipazzjoni u l-interess dejjem jiżdied fost id-dilettanti sena wara l-oħra. Fix-xara, il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech, kellu l-opportunità jiltaqa' ma' wħud minn dawn id-dilettanti illi jagħtu ħinhom u l-enerġija tagħhom sabiex itellgħu wirjiet varji b'tant dedikazzjoni. Mal-Għawdxin, Bernard Grech seta' jitkellem dwar is-sinifikat ta' dawn it-tradizzjonijiet antiki li fost l-Għawdxin għadhom ferm b'saħħithom. Għal dawn iż-żjarat, Bernard Grech kien akkumpanjat mid-deputati Alex Borg u Charles Azzopardi, kandidati kif ukoll kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista. Fix-xara l-kap tal-Partit Nazzjonalista żar diversi wirjiet privati u anke l-Knisja li issa lesta tridu tal-Għajd. Żar ukoll is-sede tal-Gażin tal-Banda. Wara x-xara, Bernard Grech żar ir-Rabat fejn intlaqa' mis-Sindku Brian Azzopardi u ddawwar ma' diversi wirjiet illi qed jiġu organizzati. Intant aktar kmieni l-kap tal-Partit Nazzjonalista żar il-lokalità ta' Insielem hekk kif intlaqa' fil-Gażin tal-Banda fejn qed issir esibizzjoni ta' vari oġġetti relatati mal-Passjoni, slaleb kif ukoll kuruni tar-Rużarju. Intant anke f'Għawdex tul il-lejl tal-Ħamis isiru l-visti fid-diversi knejjes tad-djoċesi li jibqgħu miftuħin sa tard bil-lejl.